L-eks deputat kummissarju Silvio Valletta siefer mal-imprenditur Jorgen Fenek meta dan kien diġà identifikat mill-pulizija bħala persuna ta' interess fl-investigazzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Id-dettalji dwar din is-safra kienu żvelati mis-Sunday Times li tirrapporta kif ir-raġel tal-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana mar jara logħba tal-klabb tal-futbol Ingliż Chelsea fid-29 ta' Settembru tal-2018. Dan ifisser sena wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja meta l-pulizija kienet diġà xeħtet għajnejha fuq Jorgen Fenek. Is-Sunday Times tirrapporta li Valletta li kien parti minn skwadra ta' investigaturi f'dan il-każ qabad titira tal-Ermolta lejn Heathrow flimkien ma' Jorgen Fenek u ma appoġġew flimkien fil-business class. Waqt it-titira Jorgen Fenek saħansitra nstema' jgħid lit-tfal tiegħu biex iżommu jdejn Silvio Valletta li rrefera għalih bħala tziju Silvio. Anka fi Stamford Bridge, l-istadium ta' Chelsea, huma kienu flimkien f'żona privata biex assistew għall-logħba kontra Liverpool li ntemmet f'parità. Mistoqsim il-ġurnal, Silvio Valletta ma ċaħaġ din l-istorja iżda qal biss li hu ħallas minn butu għas-safra. Silvio Valletta rtira mill-korp f'Settembru li għadda, sena wara din il-vaganza flimkien ma' Jorgen Fenek u xarejn qabel dan tal-aħħar ġie arrestat mill-pulizija. Ta' min jinnota wkoll li fl-istess żmien tas-safra l-FIU li tagħha Silvio Valletta kien parti mill-bord tal-gvernaturi kienet għaddiet rapport lill-pulizija li fih uried kif Jorgen Fenek bħala direttur tal-Power Station tal-Electrogas kien ukoll is-sit tal-kumpanija 17 Black. Eventwalment Silvio Valletta kien irtira minn din l-investigazzjoni wara pressjoni minn Occupy Justice li lmentaw minn konflitt ta' interess fil-pożizzjoni tiegħu fih dan l-FIU bħala raġel ta' Justin Caruana. Il-qorti ta' raġun lill-attivisti u ordnat li Valletta iħalli l-investigazzjoni. Fis-sqarrija b'reazzjoni għal din l-istorja, il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-Sigurtà Nazzjonali u l-ġlieda kontra l-kriminalità Beppe Ferekadami iddikjara li dan huwa l-ewwel test tal-Prim Ministru Robert Abela. Dan waqt li ddiskriva l-pożizzjoni tal-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana bħala waħda li mhix tenibbli u li għandha ħafna x'tispjega. Robert Abela għandu jkeċċi lil Justin Caruana minnu fih, jiddikjara id-deputat Ferekadami. Għal din l-aħbar irreaġixxa wkoll Matthew Caruana Galizja, iben il-ġurnalista assassinata. Fakkar kif meta s-soċjetà ċivili akkużat lil Silvio Valletta b'konflitt ta' interess kien hemm attakki mill-gvern. Fost dawn dak li llum huwa l-Prim Ministru Robert Abela li ddikjara li dan kien attakk fuq pajjiżna kif ukoll il-gvern li fi stqarrija timbra lill-attivisti bħala edewwa tal-istat.